Vjaġġ ta' bla ritorn Dmuħu nida fl-lejl bla ħorn Jirdwu l-mewt sigriet minn żmien maħrub Hekk kif ħajt iddum fejn jien ferħ li mobbi ktib magħluq Kwieka fuq ġejjien misruq Bħal fantasija li bdilt mal-lealtà mal-verità li bejt ma' żmien Bħalek ma nsibx bħalek qatt li fekħar Inbaħt illum forsi tard Mingħajrek vojt niket fih kolossal Indub fi skiet l-imrar għaliex kont tlat mit-dar Għalek ma nsibx ma jsirrux ma jibdux Niklan la tartarix għax tfittxew ma ssibix fost l-oħrajn Żmien imur biex taħseb fih Jaslu jiem taw ġieħ bla ħieħ Ġmilta fortuna li tift mument ta' ġbar Tallimt u fimt li m'hawnx aħjar Għalek ma nsibx għalek qatt li fekħat Inbaħt illum forsi tard Mingħajrek vojt niket fih kolossal Indub fi skiet l-imrar għaliex kont tlat mit-dar Għalek ma nsibx għalek qatt li fekħat Inbaħt illum forsi tard Għalek ma nsibx ma jsirrux ma jibdux Niklan la tartarix għax tfittxew ma ssibix fost l-oħrajn Għalek ma nsibx Mike Spiteri. Mike, nitolbok tiġi ħdejja fuq is-sufan. Il-kanzunet li tkantalna jiena memorji kbirt bihom jiena mhux l-ewwel darba u ngħidha il-kanzunetta li kantajtilna fejn timxi l-qalb jimxu riġlejja. Noqgħod inkanta waħdi fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja, mhux għala Mike Spiteri, Mike Spiteri huwa uniku, imma xi kultant għax lilek nara biss bajnejja. Bellezza. Huma songs li Huma parti mill-istorja mużikali ta' pajjiżna. kienet l-idea tiegħi fil-bidu tali daw is-songs jibqgħu. Jiġifieri dejjem imbuttajthom biex jidħlu fl-almanak tal-kanzunetti Maltin. Kont bdejt fl-84 niftakar meta kont ġejt lura minn barra bis-song computer dak iż-żmien konna deħlin f'teknoloġiji ġodda hekk u niftakar kent mal-grupp Mirage konna tħanna minn dejjem xtaqt li il-kanzunetti tal-inqas allura li qed inkanta jibqgħu printed u hekk hu dak li ġara. Naħseb gburi Mike. Le, ta' jenhom li ħafna fis-sens, ġifieri bħalma met jien jista' jagħmlu kulħadd imma mux at a cost, ġifieri tittaħdem, tistinka, Joseph. Mux daqshekk easy. Mike, inti għandna dik il-kelma li nużaw veteran, għal-kelma ma tantx tużax veteran, imma għax inti għalija Mike Spiteri huwa evergreen. Il-vuċi tiegħu, dak it-timbru ta' vuċi li kif tisma' l-ewwel nota
da Mike Spiteri. Timber. Imma t-twilet artist, jew issir artist. Le t-twilet ta' ara jena ġifiri aħna konna t-fazar fej kienet toqten għana tijek di Royal għazzabbar u konna naħolmu. Xinti zabbari, le? Mux jak, I'm proud of it. Ma tal-baqri ma tal-bajda. Jena ma kullħad. Jena jitolbuni, ġifiri dina tmur in both ways, jena n-nis. Għax jena baqri għalek ta' tinżaqri. Jena għam ħafna baqristi minn ħati. Anyway, imma jena mur kullun kien, għalax jena nemmen, jena nħobb n-nis. Jena ġenwinament nħobb n-nis. U xkulur, aħdar, blu, isfar. U ma tamiex differenza. Jena li immur, issa minn ma jridnix. Ma jċempillix, noqt id-dara kwik, ma fil problema. Imma ġifiri, le, tal-barra napoġjom, anka l-oħra għalix li. Mela, wara kollu zabbarin. L-ewwel ħaġa, ma zabbarin. Viva l-Madonna tal-Grazzja. Tal-Grazzja, dejjem. U l-bicċa xogħol jadili, kien hemm malqa tal-bigit konna ngħidula, u konna morru nippraktizjaw ta'. Għambak kien hemm xi ħadd tagħna taħt it-taraġ hawn, kien hemm taraġ Garigor. Rivi konna praktisjaw hemmhekk. Imma jibqgħet noħlom minn rid imur pilot, minn rid imur inġinier, rid insir kantant. Naħseb jiena ġifieri fimni. U dak iż-żmien mhux bħallum. Mhux se jkollok brillanti għaddej jew xi dak iż-żmien. Anzi, the hard way. The hard way. Anzi, jgħidlek missierek hawnhekk tgħidulek u se tmur tkamp ta' taħlil ma taqlax tiekol. Missieri għal fillu kien x'ismu, però kien inkoraġġina ħafna għaliex niftakar għatlu pattur. Konna xajna mikrofon bejnietna. Għatlu s-sart nexxie mikrofon. U di dajem insomma, I'm proud of it, ġir. Misir kien kaporal fl-Air Force. U għalli, ok, għalli fiexi niftaħ dak tal-bet li jibieħ. Għatlu xie 8 għanos u niftakar kien ġi u xtrali mikrofon AKG. Ma importax najdu għax. U kien xew li 38 lira u nofza għizmin. Li kienu ħafna. Kien ħafna. Imma dan konna minna konsert St. Joseph għaw, technical. U dak iżmin kien popolar ħafna Tommy tal-Who. Jena, dak kien dawar, boom! U għekka minn. Għatlu x'jismu għaw, xieġi mataj, wara papa għalli fejn il-mikrofon. Għatlu dak għal-garax jorqota, ma reċ nurriħ, anyway, u ma stajjers biħafna. Mike, eċ ħaġa vera li laqtitni issa, li inti kont dejjem toħlom. Iva, u għadni noħlom. Għadek toħlom. Għadni noħlom. X'inhi l-ħolma ta' Mike Spiteri? Jena kolla ħafna attivitajiet, Joseph, u li nara n-nies onestament jieħdu gost, ġifieri. Kultant jiġu ismu tal-kantina mlinna, ta' dika mlinna. Fjura fil-kantin. Ejwa, najdrom isma ħana mlkom kanzunetti oħra, ġermet jitolbuni bil-Malti. U namillon song minn għaw, deċi ġifiri songs ta' kantanti oħra li dan. Dik xi ħaġa li nara n-nies qed jieħdu pjaċir, nibqa' noħlomha. Ġifiri jiena m'għandix expectations, issa jiena festivals bħajt nirbaħ fejna fjena. Mike, l-iktar tappa importanti fil-karriera tijak, ma nafxiex l-Eurovision meta mort. L-qabel ta' l-qabel. Xini li tajt jina vera gburi b'din l-achievement? Ara, Joseph, kelli diversi bands. Fizmin il-bands, fizmin ċertu clubs palma kienu l-Plants, il-Caravel, il-Piper, daw għet nsemmjom għax kolla l-qota ġifiri. Kienu zmini zbiħ tal-mużika, ġviet nsemmi s-60, għet Small Faces, Dave Clark 5, u dikka kienet xaħġa ta' achievement, li tmur, ġifiri, jien niftakar il-Kenner Club, per eżempju, li tmur tkantem, issa ksejru Palladium Londra. Allora dik l-achievement, issa ma ngħidlek isma' x'morna il-Japan Festival, jew morna l-Polonja, jew Ċekoslovakkja, jew asna fehmhom id-dinja. Jew l-Australja. Mike, kanzunetta li hija fil-top 10 immanti fl-ewwel post tal-klassifika ta' Mike Spiteri. Li kieku kellek tisma' l-aħħar kanzunetta f'ħajtek li ma tittisma'. A Song for You, Ray Charles. Kanta li biċċa żgħira. I've been so many places in my life and time. I traveled the world and you are in this fine. A song for you in places. Edda sabiħa ħafna bil-pjano. Jina nishtiqkom tkunu edinaw u tisimaw il-vuċi a cappella live ta' Mike Spiteri. Il-qawwa kolla, din il- Jena naturali taġviri. Jena naturali tiġi il-mollej forse Joseph, u ma nafx jena nxaqlef ħafna leħ, nitolbu ġifiri. Titlob ma jkien? ħafna. Għaw minn jaminni aggressivu għek ta' veru forse fil-dak jew zjarawni ma inti mu ħafna. Mike Spiteri ġi li qabżitlu dema.
X'inhu dak li emozzjonak l-iktar, Mike? Jiena hekk inħossi ġifieri meta niekol jien u hekk. U dan meta tara n-nies pereżempju fl-Afrika u hekk u tgħid imma kif miskin m'għandux jixrob dan, m'għandux jiekol. U aħna rajna ħafna. Inti kellek il-dan. Imma ġifieri ħanajdlek, ġifieri mill-aqwa ħotella fid-dinja. Iċempillek missierek ġifieri għedlek isma' meta ġej iżżurna ftit. Tgħidlu bħala ninżel l-estili dik il-beletea fuq il-kenur tal-għalqa. Fimt? Ġifieri daqshekk il-bniedem. Jow toast bil-butir tal-Malti. Eżatt, ġifieri dak l-affarijiet, tifhem? Għax inti mbagħad issir imjun għal ċert affarijiet. Kemm hawn min joħlom li jsir hekk u dan isma' u karozzi u hekk. Jiena l-ħanin Alla tani kollox, tani saħħti ġifieri li għadni għaddej ġifieri at 68 ġifieri. Alla jbik. Kif tħares lejn il-ħajja llum, Mike inti? Le, issa nannu hekk u dan ġifieri bit-tfal ta' tfal, tifel ta' tifla, mhux tfal ta' tfal. Nannu. Nannu, qed ingawdi. Nannu. Qed ingawdi daqsxejn. Jixbħek? Jaf ikanta? Ikanta. Għandu groove, għandu l-fil. Amma mbagħad ġifieri jien nixru ħafna kitarri u hekk u dan u amplifiers għax għadu żgħir. U nipprova issa xrajtlu violin. Nannu. Kemm għandu żmien? U le 4 years, 4.5 years għadu. Imma xemx minn fil-auditori, ta' Iwa, imma issa ngawdi ftit dik il-benna x'jiena tal-familja u tfal u hekk. Għax jien kon żgħir, ġifieri Joseph, jien ta' 16 tlaqt ġifieri bdejt nara dlam mill-xemx, ġifieri, in-nightclubs itħaħen, dak li jipprovdi l-lejl. Tifhem, il-lejl huwa heavy tqil. Tifhem? L-iktar kulur. Eyes like fire in the sky. L-iktar kulur li joġob il-Mike Spiteri, naħseb naflimu jien. Iswed. U Mike Spiteri xieħob? Grok? Jew inkella xi tazzambit tajba? Grok. U Mike Spiteri iħobb platt. Jiena kont inkun derwat, kont taqsam it-triq u nħuna grok ukoll. Ma ngħidlek xejn hux. Imma forsi memorji. Nannu, għażistejn kien joħodni hekk joħodni naqra Għax jien minn dejjem kont nħawweż. Minn tiftakarni żgħar lili? Kont Mama tiegħek u Mike, platt biċċa laħma tajba jew inkella xi naqra pasta jew pizza l-Taljana? Ara, xie kisra ħos bizzejt hekk ġifieri. Tajt nisbaħ risposta. Ejwa, dika dejjem. Mike Spiteri u l-sport. Tħobbu l-sport? Ejwa, nsegwih, minix daqshekk sportiv. Imma nsegwih, issa kien hawn l-athletics segwejthom ġifieri. Futbol issa ser dilettant ukoll. Ma' min iżomm? Jien Manchester United. X'għalik? Dak inħobb. Għax qabel fil-lejl inti ma tara xejn u tidħol fis-setejta fil-għodu hekk u dan. Mike Spiteri u l-annimali. Inħobbhom iva għaliex familti minn dejjem bl-annimali, tipo kellhom zwiemel u klieb, ġifieri u dan, però ma naħsebx għandi l-paċenzja, Joseph. Allura ma nintrigax. Mike, parir għal mużiċisti żgħażagħ li huma aspiranti bħalissa tjaru l-Mike Spiteri, persuna li huwa biex ngħidlek bit-Taljan jgħidu mito. Ġifieri jiena anke għalija, naħseb wara għal min huwa iżgħar, naraw il-Mike Spiteri x'parrir tihom. Ara jiena ġieli kont involut bħala ġaġġ u hekk ġifieri u anke issa ġejt involut, jien imbuttom ħafna għal dawn in-nies. Għaliex jiena nemmen li għandhom jieħdu ċans. Ġifieri, jiena mhux se nagħmel gambetti, ġifieri, anzi, minn dejjem anke meta ikunu żgħar it-tfal. Mhux tiegħi, narhom ikantaw. Ejja għamlu kuraġġ, ejja għax jien mhux għal dejjem, dak mhux għal dejjem, dak ħanara kantant raġel ieħor joħroġ hekk, ħanara kantanta u nimbuttom. Il-motto tiegħek? Live and let live. Musabih, live and let għejx u ħallil min jgħix. Mike, l-aħħar mistoqsija għaliex iż-żmien huwa kiefer meta tkun qed tieħu pjaċir ma' Mike Spiteri, isu għaddew 2 minuti. Imma immaġinak 100 sena oħra ikun hemm enċiklopedija ta' Maltin, personalitajiet Maltin, u jinfetaħ dan l-enċiklopedija u tara Mike Spiteri. Kif tixtieq li tkun id-deskrizzjoni tiegħek, Mike? Mike Spiteri, kantant minn ħażabbar, li tant
kienu li u għajnt ħafna nies. Nishtiq li il-minejt u għek. Jina ftit jafu, jinnejn ħafna. U ġifri, ħafna nies li javviċinawni u għek. Nejn ħafna. Nishtiq nibqa nfakkar għal dak l-għattek. Li għalli zbaħħaġa wara kollu biex vera. Uman. Mike, jina nirringrazzjak ħafna, grazzi ħafna għandek anka r-rigal tal-Vintage. Sabi ħamet vera tixraqlek, għax ovvijament għandek dik naqra groove. Mike, grazzi ħafna nawguralek dejjem li tibqa toħlom għaliex il-ħolm itik il-ħajja, biex vera. Nammira ħafna għal-programmi tira lilek, specialment, u nawguralek is-saħħa ġoża. Grazzi. Għax mawx isbaħħaġ. Grazzi. Grazzi Mike, u minnaw nifqu għal verament ftit minuti ta' aħbarijiet u mbagħad wara aktar sorpriżi, aktar emozzjonijiet, aktar aranissa. Ibqa' hemm.